Malta għandha servit alternattiva għal banek tal-investiment internazzjonali u kumpaniji li jaħdmu fil-qasam tal-online gaming u tal-assigurazzjoni li fil-preżent joperaw mir-Renju Unit. Stqardan f'intervista mal-Malta Today, James Satarjano, President tal-Istitut tad-Diretturi, fid-dawn ta' riżultati ta' referendum fir-Renju Unit li mill-ewwel beda jaffettwa bosta istituzzjonijiet finanzjarji. Fil-fatt, numru ta' ċentri finanzjarji Ewropej bħal fil-Lussemburgu, f'Pariġi u fi Frankfurt diġà bdew juru l-intenzjoni tagħhom li jiġbdu dawn is-servizzi lejn pajjiżhom. Għaldaqstant, stqar Satarjano, Malta għandha timxi fuq il-passi ta' dawn il-pajjiżi li qed jikkompetu b'mod aggressiv biex jattiraw dawn is-servizzi lejn pajjiżhom. Satarjano refera wkoll għal fatt li Malta għandha ekonomija b'saħħitha, bit-tkabbir ekonomiku rekord ta' 6.3%, punt li għandu jservi ta' pedament sod għal dawn is-servizzi li fil-preżent joperaw minn Londra iżda jixtiequ jsibu alternattivi oħra. Intant ir-Renju Unit jinsab fil-proċess li jħalli l-Unjoni Ewropea, għalkemm dan mistenni jsir fuq sentejn minn mindu l-proċess jibda b'mod formali. Sa dan it-tant l-akbar operaturi fis-servizzi finanzjarji u dawk tal-logħob huma konxi li ma jistgħux jitilfu aċċess għas-swieq Ewropej u għaldaqstant l-għażla naturali ta' dawn il-kumpaniji l-kbar tista' faċilment tkun Malta. Temm jgħid Satarjano.